Illum hija l-aktar ġurnata favorita tiegħi. Ħsieb għall-bidu tas-sena. Darba minnhom l-ors Winnie the Pooh saqsa lil sieħbu Piglet. Ġurnata hi illum. Illum, bissem Piglet. Illum huwa illum. Ix gost? Qal b'ferħa Pooh. Għalfejn qed tifraħ daqshekk Pooh? Saqsih Piglet. Għax illum hija l-aktar ġurnata favorita tiegħi. Wieġbu dak. Kull jum jista' ikun l-ewwel jum tas-sena. Għax kull jum huwa il-bidu ta' ħafna jiem oħra ta' matul is-sena. Kellu raġun jifraħ Winnie li għat-tweġiba ta' sieħbu Piglet li illum huwa illum qal. Illum hija l-aktar ġurnata favorita tiegħi. Il-bira storja tal-passat. Għada misteru imma illum hu bidu ġdid, paġna oħra, vojta li jissejjaħli biex nibda mill-ġdid u nikteb ġrajja oħra minn ħajti. Tajjeb li f'kull jum li se tpoġġi qudiemi din is-sena l-ġdida insaqsi. Kif qom dalgħodu? Qiegħed inħares lejn il-ġurnata li hemm qudiemi b'entużjażmu u ħerqa. Qed ngħix u napprezza kull mument tal-ġurnata. Insib sens għall-ħajja f'dak kollu li qed nagħmel. Inħares bħeġġa għal dak li ġej wara. Qiegħed verament ngħix il-ġurnata jew inkella biss neżisti. Insib ħin biex nieqaf ftit u napprezza li kull jum huwa moti, misluf. Jekk ħafna mit-tweġibiet huma le, forsi dan ifisser li minix ngħix il-ġurnata ta' kuljum tas-sena fil-milja u s-sens kollu tagħha. Tajjeb infakkar li l-nifsi għax forsi nsejt li dak li nagħmel bħajti f'kull mument tal-ġurnata u f'idejja bażla tiegħi. Jien dejjem jistħoq li biss l-aqwa u l-aħjar. Għalhekk, ejja ma nħallix dak li ġara l-bieraħ, il-ġurnata ta' qabel, jew il-ġimgħa l-oħra, is-sena l-oħra, jew 20 ta' snin ilu, iżommuni lura milli ngħix illum. U ejja ma noqgħodx nistenna lil ħadd ieħor biex forsi jiġri xi ħaġa f'ħajti. Ħanieħu ir-riedni ta' ħajti f'idejja. U nibda ngħix il-mument. Lissa, il-ħajja hi wisq qasira. Għax forsi Winnie the Pooh għandu raġun. Illum għandha tkun l-aktar ġurnata favorita tiegħi.